Bernard Grech ikkonferma għal darb'oħra li għadu bla costings għal wedit tiegħu, dan f'attività politika f'Ajnsielem fejn talab lill ġurnalisti ma jibqgħux jistaqsu għal costings. B'ċertu arja Bernard Grech spiċċa jgħid li l-costings joħroġhom meta jritu. Il-ħin kollu sejri ngħidulna hekk u jgħidulna l-costings u spjegawlna di u spjegawlna di. Il-costings ġejjin għamilnihom serħu raskom. U se nkunu qegħdin nippubblikawhom qabel l-elezzjoni. Ħudu paċenzja, issa stennewhom u nagħtuhomkom. Għaliex il-Partit Nazzjonalista mhux intom tmexxuh, aħna mmexxuh, aħna għandna l-viżjoni għal pajjiżna. Iżda fil-waqt li Bernard Grech ikkonferma li għadu bla costings, il-kandidata Josephine Xwiereb qalet li l-Partit Nazzjonalista ilu jikkalkulhom il-wediet. Kalkoli li madankollu sissa għadhom ma rawx id-dawl tax-xemx. Il-Partit Nazzjonalista għamel wediet li ilu jaħseb fuqhom, ilu jikkalkulhom. B'mod irresponsabbli l-istess kandidata spiċċat titkellem bħal donnu il-gvern f'nofs pandemija bla preċedent għalaq l-istabbilimenti u r-ristoranti b'kapreċċ. Hija provat iddawwar id-deċiżjonijiet li ttieħdu fuq il-parir tal-awtoritajiet tas-saħħa f'ballun politiku. Dawk li għalqulkom il-biznis, dawk li għalqulkom il-restaurants, dawk li għalqulkom il-bars bla preċedent għaliex hekk iddeċida l-Ministru. Hija spiċċat tgħid lil Maltin li fl-aħħar snin għażlu lil Partit Laburista huma reqdin. Nies ejjew inqumu mir-raqda li rqadna u ejja nissapportjaw lill-Partit Nazzjonalista. Id-deputat nazzjonalista Kevin Kutajjar stqar li l-Partit Nazzjonalista ser jirbaħ l-elezzjoni. Jien ninsab nifforma parti minn tim minn Partit Nazzjonalista li se jtella biex jirbaħ. Partit il-iva jiena nemmen ser jirbaħ din l-elezzjoni, jista' jirbaħ din l-elezzjoni l-aħwa. Jista' għax kifet ma nistaqda l-partit ma jtellaqx biex jitlef. Fl-istess attività kompla miegħu id-deputat nazzjonalista Chris Said. Ser nibqgħu naħdmu sa bħallu 15 is-26 ta' Marzu fl-10 ta' flaxija xintala il-votazzjoni biex nassiguraw li natukom Bernard Grech, Prim Ministru ta' Malta u Partit Nazzjonalista li jkun qed jigverna għal 5 snin li ġejjin. Il-Partit Nazzjonalista kompla jirrikorri għal politika ta' biża' bid-deputat Joe Ellis ibbeżża li taħt gvern Laburista l-awċin ser ibatu. Dan gvern illi ma jafx fejn hu sejjer. U jekk ħajja jitla dal-gvern, għawdex ħajkompli jibati. Fid-diskors li għamel f'Ajnsielem, Bernard Grech spiċċa jikkritika lill-Prim Ministru Robert Abela għaliex qed jipproponi b'mod konkret għall-futur. Kollox fil-futur, taw dejjem fil-futur. Fil-futur se nagħtu l-IVF b'xejn. Grech li ġmielu jgħid li jħobb jiltaqa' mal-bdiewa għaliex ituħ il-ħxejjex b'xejn, issa spiċċa jitkellem fuq żewġ torti li d-dobba ma setax jonqos li jitfa' botta oħra biex jara x'ser jakkwista. Ġiet mara fuqna u tatna żewġ pakketti u 2 kienu torta bil-ġbejniet u bil-fowl. Din il-mara reġa' edaw il-lejla u qed inxomm li għandha xi ħaġa oħra.